Ma una folle mia, se posso andare al Meri Spiteri, e Meri Spiteri lì metta a tela che svezzo successo enormi e partecipate flachar edizioni tal molta song metta gente parte metta saggio a paesna e da che ma qualificaci a serata finale. Mary, insellim lek. Hello. Insellim lek, Mary. Hello, insellim lkom kolla, anka li Robert. Għana ilek, jina etin ċempel ma kelli lebda sib illi u laqqa sandi sib li għan itkellem fuq Eurovision. Ora, però lejla ħassejtni id-disgustata. Meta smajt lil Robert, mhux noqgħod ngħidlek Mr. Abela Robert. Id-disgustajt ruħi biseta u naħseb il-kompożituri kemm Paul Abela u Ray Aġus, Ray Mahoney u Godwin Sant, naħseb id-dispaċihom meta jisimgħu lilek tajt illi old ballads. Issa jina se nsaqsik waħda biss, però irrispondini tajb għax imbagħad għandi risposta li klesta jina. Ġifi diġa qed ħanajdlek eżatt. Nixtieq naf liema grupp mill-ġaġis, ġib tliet gruppi ta' ġaġis inti, liema minnhom qalulek dan il-kliem fuq is-songs tiegħi, fuq is-songs li kantajt jina xi mhux jintibtu. Mela, il-kanzunetta ta' Meri Spiteri. Il-kanzunetta ta' Meri Spiteri, it-tnejn kienu tajbin. Però tajb li tkun taf Meri Spiteri issa li qed titkellem. Illi fit-tieni fażi aħna kellna taj kif taf Meri Spiteri. U suppost kellna nażlu 16 il-kanzunetta għall-final. U kellna taj ta' 17. U jina meta nkun qed nara r-riżultat, ma nkunx qed nara ismijiet u laqas ismijiet ta' kompożituri imma numri. Sa niġi għal kummenti issa ta' wara. U meta rajna, meta tilhom biex jiftħu li issa dawn it-tajz minnhom għadhom iva u hija flok nitlaw b'16 nitlaw 17 għas-semi final, mhix qed tagħmel differenza jkolli kanzunetta żejda. Meta fetħu l-ismijiet ta' dawk il-kanzonetti, ġifieri minn ġi 16 to 17th, li xi ħaġa li aħna m'għadniex qabel imma qed ngħidilha issa li Meri Spiteri, insertaw li kienu tnejn tagħha. Tajjeb, għajli, għajli. X'għandix ngħidlek iżda. Ma jimpurtax. Insertaw kienu tnejn ta' Meri Spiteri. U għaddew it-tnejn ta' Meri Spiteri minħabba li kien hemm. Ma ikolli ngħid dak li ikolli ngħid. Għaddew it-tnejn ta' Meri Spiteri minħabba li kien hemm dik it-taj. Meta mbagħad morna biex nażlu l-tmien kanzunetti oħra, ġew tmien ġurija oħra. U l-kanzonetta ta' Meri Spiteri intoxbot, mhux ma ntoxbitx, però il-kumment li smajt mingħand il-judges li the singer is very good, the songs are very good, but the ballad, they don't feel that li this is a ballad that should go for the Eurovision. Issa jiena qed ngħidlek xi smajt u xi kkummentaw ġurija. Min qed ngħidha li bl-ebda insult. Permettili. Danu il-verità ma li smajt inti minuta. Jiena il-judges dan kien il-kumment. Issa ngħidlek xi smajt jiena mingħand il-judges li qed tgħid li kellmu lilek. Alright? Jiena kien hemm żewġ judges hemmhekk li kellhom small record house. Veri u le? Skużani ma ħadtix li. Dawk record house. Dar żgħira tal-kompetizzjoni. Jista' jkun ma nafx bih. Għatlek kien hemm żewġ judges hemmhekk ma nafxux l-ewwel grupp jew t-tieni grupp. Għax ta' tielek grupp ma jsetawx jivvutaw li lili ma tarax. Ma setawx jivvutaw. Never mind. Li qed tafx qalulek li l-kantanta mhux qed ngħidlek għax innissi nfaħħalli li nnifsi, dak jfaħruk in-nies. Inżewġ songs imma waħda minnhom issa se ngħidha minn hi if you believe li kienet waħda mill-iktar favorita tal-ġurija u x'qalulek ukoll għal-lirika ta' if you believe li kienet miktuba minn Ray Mahoney illi ilhom għal snin bħaq ma jisimgħu kliem affaxxinanti sabiħ miktub bħal dik is-song. Vera jew le? Allora giddi bin da oġġa ġis dikina. No, li ma da diskors li qed tgħid li qalu lilek, li ma qalulix, għaliex jiena ma nidħolx daqshekk infont mal xajdu l-ġaġis. Jiena kull ma qed ngħid biss huwa li l-ġaġis meta jiena saqsej meta ġew bir-riżultat u saqsejthom x'inhi raġuni li Meri Spiteri kellha tnejn u minn tnejn ma ddetilix waħda, il-risposta tagħhom kienet illi the Meri Spiteri. Fil-qasira meta kien hemm l-aħħar iska l-ħin. Meta kien hemm l-aħħar 8. Illi Meri Spiteri. Jiena
ma tistax titkellem ma Robert, jina ma ninkwetax, illi jina ħanajlek il-verità, jina għajt bittilet post imma in inverted commas għax għandha ħafna xi ngħid ukoll. Però ma ġara xejn, dak li ħsibtina dikinhar kont perfetta. Għax il-verità billi kolkom ħafna jiġi la balbu fil-vojt u kollha sirna experts for songs. Il-inti stessa li song ma kienx xi ħaġa speċi. U vera ma kienx, is-song ma kienx ta' klassi. Għaliex kienet one of many. Il-lirika assolutament ma tifhem assolutament xejn fil-vodka bir-rispett kollu lejn kulħadd. Imma jiena inħoss il-sinċerità għandha tkun. Mary, mill-esperjenza tiegħek. Però, però jekk inti tibda taħsu jien xorta id-dispeċini. Ma nemmenx li qalulek hekk, u jekk qalulek hekk m'għandx beżgħu minni. That's all. Mary, ma tistax tibda minn good singer u minn good song. Mary, 30 sekonda ħafna għaliex qed jiskadi. Mill-esperjenza tiegħek illi ġbart anke sa matul is-snin. Jekk ikollok tidentifika xi ħaġa waħda li għandha ssir biex Malta, tibda tikseb riżultati pożittivi, terġa' tibda tikseb riżultati pożittivi. Din xi tkun? Malta biex tikseb is-suċċess it-trid ikollok il-pakkett kollu tajjeb. That's it. U tal-li m'għandhomx biex jixtru jiena laħat xali l-libsa, la tellaw li l-makeup artist, la tellaw li għal xari, laqgħat x'għandin Malta ma kellha il-witch tagħmel qalbiċċa programm tiegħek, b'dan ikollu m'hux fl-ebda postijiet u s-suċċess kien tajjeb. Għandna nibqgħu nipparteċipaw? Għax kellna pakkett it-tlieta li jkollna. Għandna nibqgħu nipparteċipaw? Għanna nibqgħu nipparteċipaw? Iva, mela li għala li. Mary Spiteri? Ma l-Malta, why not? Għaj, xej reklam sabiħ għal-Malta. Mary Spiteri, grazza ħafna. Xi darba, nerġgħu niġu l-ewwel żgur. Mary Spiteri, grazza ħafna tal-li wkoll inqas magħna f'dan il-programm. Nixtieqek round qasir ta' konklużjoni, x'taħseb li għandhom ikunu il-prijoritajiet illi bord ġdid għandu jaħdem fuqhom, se tkun il-pożizzjoni tiegħek jekk inti ser jekk tiġi offrut biex terġa' tmexxi dan il-bord. Inti taċċettax, jekk taċċetta jekk se tagħmel xi forma ta' kundizzjonijiet, Malta jekk għandix tibqa' tipparteċipa u tri u l-aħħar mistoqsija jekk għandhom isiru xi bidliet dawn x'għandhom ikunu. Le, li Marta għandha tibqa' tipparteċipa 100%. Naħseb ikun żbal kbir jekk noħorġu minn dal-festival, għax dan huwa festival li kulħadd qed ħares lejh li nixtieq li huwa li ma nieħdux daqshekk iktar bis-serjetà fis-sens mhux bis-serjetà bħala xogħol biex aħna naħdmu ma n-nies ma jieħdux daqshekk bis-serjetà ħalli ma jagħmlux pressure lil ħadd lil dak li jkun qiegħed jaħdem u laqas anki wkoll min ikun qiegħed jirrappreżenta lil Malta. Il-futur tiegħek, jekk tiġi terġa' tiġi offru il-kariga. L-ewwel ħaġa naħseb li ħafna żmien biex naħseb hekk ngħid xifa jew le, ġifieri dik hija number one. It-tieni ħaġa hemm wieħed irid ipoġġi bel-qiegħda mal-plejers kollha u naraw kif nistgħu naslu jew kif nistgħu naslu u naslu biex nitilgħu b'kanzunetta li supposta na nitilgħu. Jiena x-xewqa tiegħi hija illi sinċerament ix-xewqa tiegħi hija li naslu kantant jew kantanta u mbagħad nixtieq li naqbdu erba' jew ħames kompożituri li f'dal-passat kisbu suċċess u jikbu għal din kantant jew kantanta. Dejjem hemm again sikina taqta' minn ġiex naħat il għaliex tkun qed tħalli barra ħafna kantanti oħrajn li forsi għandhom potenzjal ieħor. Imma naħseb li hija possibilità li tista' ssir. Robert, jiena ningrazzjak ħafna ta' dan il-programm, kien da xejn programm interessanti u programm u programm varjat. Skużani lil miżbur nixtieq nibgħat ilha tape li ħa Pier Kakija ta' meta jiena kont backstage għandu jagħmel. Il-kollegament ma' Grace Borch ħala spiċċa il-mistoqsijiet u tweġibiet li kellkom tagħmlu għattuhom u li tada kiena ningrazzjajtkom għax kien hemm settarju jgħu li bilna magħhom u mexxejna magħhom u ta' dan jiena ningrazzja lil kulħadd illi pparteċipa f'dan il-programm illi wara telfa xi kultant irid ikollhom ta' xejn kuraġġ u ta' dan jiena ngħidlek proset tal-libriet il-kuraġġ u ġejt u weġibt il-mistoqsijiet mhux mistiegħi iżda tal-esponenti kollha.